Partijiet mill-kuntratti li l-Gvern iffirma ma' Vitals Global Healthcare għal privatizzazzjoni tal-isptarijiet San Luqa, Kerin Grek u għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huma ċensurati u għalhekk ma nistgħux inkunu nafu x'fihom u dan iqajjem tħassib serju ta' kif sar il-ftehim. Dan qalet x-Shadow Minister għas-Saħħa Claudette Buttigieg f'intervista ma' Net News. Meta tħares sewwa lejn dawn id-dokumenti tinduna li mhux biss tħallit barra informazzjoni kummerċjalment sensittiva, imma tħallit barra informazzjoni li hija essenzjali biex tifhem dawn id-dokumenti. Ix-Shadow Minister semmit eżempji ta' informazzjoni sensittiva li tħallit barra f'dawn it-tliet dokumenti. Per eżempju, jekk aħna ngħidu kemm bħalissa qed jattendu pazjenti fl-isptar ta' Għawdex. Din hija informazzjoni li pratikament m'għandekx taħbiha għaliex hija informazzjoni bażika. Claudette Buttigieg spjegat x'jiġri meta f'dawn it-tip ta' kuntratti ma jkollokx l-informazzjoni kollha. Meta m'għandekx din informazzjoni, inti ma tistax taqabbel is-servizz li hemm illum ma kif suppost illi ħajjitjieb. Semmit kif hemm paġni sħaħ vojta fid-dokumenti, fosthom paġni li għandhom x'jaqsmu mal-Iskola Medika ta' Barts li ġew iċċensurati. Hemm paġni sħaħ li huma vojta, ma nafux pereżempju min hija l-mother company wara dan il-proġett għaliex l-informazzjoni tneħħiet. Kull informazzjoni li hemm fuq Barts u fuq il-Queen Mary huma kollha tneħħew barra. Claudette Buttigieg semmiet kif is-somma finali għal privatizzazzjoni ta' 3 sptarijiet tħalliet barra. Il-Gvern jista' jagħmel l-argumenti li din hija informazzjoni kummerċjalment sensittiva, però l-argument bil-kontra ta' dak jista' jkun ukoll li dan huwa kuntratt iffirmat. U allura dan huwa kuntratt iffirmat għal 30 sena, u allura din il-kumpanija m'għandix kompetituri, u allura kummerċjalment ma jagħmilx sens li inti tgħid li din l-informazzjoni hija kummerċjalment sensittiva. Ix-Shadow Minister għas-Saħħa temmet tgħid kif in-nuqqas ta' informazzjoni vitali f'dawn it-tliet dokumenti juru kemm il-Gvern mhux veru jemmen fit-trasparenza li wieħed qabel l-elezzjoni ġenerali. Claudette Buttigieg fakret kif dawn it-tliet kuntratti ġew iffirmati mill-Ministru Konrad Mizzi meta kien għadu responsabbli mis-saħħa. Konrad Mizzi u responsabbli mid-deals kollha li dan il-Gvern qed iżomm moħbija, id-deal mas-Sokar dwar ix-xiri taż-żejt, il-privatizzazzjoni tal-Ene Malta, il-beħ dwar il-Power Station tal-BWSC, id-deal tal-Power Station il-ġdida. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni Medika Maltija wkoll esprimiet diżappunt li partijiet mill-kuntratti li l-Gvern iffirma mal-konsorzju kienu ċensurati.